Wara kważi ġimgħa mill-bomba fil-Fgura li fortunatament ma splodiċ minkejja li kienet attivata, il-Pulizija għadha fama totali dwar min se tappoġġja din il-bomba u x'mottiv kellu wara dan l-att kodard. Madankollu il-ġurnal In-Nazzjon żvela li fl-investigazzjonijiet li għamlu l-investigaturi stabbilixxew il-post minn fejn kienet attivata l-bomba. Iżda minkejja li fl-inħawi hemm bosta sistemi ta' CCTV fl-ebda filmat ma jinqabad min attiva l-bomba. Fil-lim li għaddew il-Polizija tkellmet fit-tul mal-vittma ta' din il-bomba Mario Cicluna Ħamruniż iżda residenti fi Triq Sant'Antnin fil-Fgura. Il-Polizija f'dan l-istadju aktar qed temmen li l-bomba tpoġġiet minn xi ħadd li twassal messaġġ ċar lil Mario Cicluna. Huma diversi l-fronti li l-Pulizija tinvestiga fil-kors tal-istħarriġ tagħha dwar il-konnessjonijiet u l-kuntatti li Cicluna għandu mhux biss waqt ix-xogħol tiegħu li jixtri u jbieħ il-karozzi iżda anke fil-ħajja privata tiegħu. It-tqejjiet tal-bomba l-ġimgħa li għaddiet taħt il-karozza tat-tip Mitsubishi Pajero ġabet magħha mumenti ta' tensjoni qawwija fit-Triq Sant'Antnin u fl-Inħawi, preċiżament meta persuna intebħet li taħt karozza partikolari kien hemm oġġett suspettuż li kien qed jisparkja u li mill-ewwel investigazzjonijiet irriżulta li kienet bomba lesta biex tisplodi. Fortunatament għal xi raġuni mhux magħrufa din il-bomba ma ħadietx.